Merħba, jina Shannon. Inti qatt rajt xi ħuttaf idur madwar il-Gżejjer Maltin? Illum se nlaqqakom ma' wieħed permezz tal-ktieb li jismu Il-ħuttaf ta' fuq l-irdum, kitba Eleanor Vella b'disinji ta' Donald Camilleri. Isimgħu ftit, tafu x'ismajt minn Bebbu Xutila Maħajt b'ħafna serjetà u mingħajr ċajt. Il-ħuttaf ta' fuq l-irdum daqt jasal, mhux se jdum. Sewwa qal, veru hekk kien, hekk kif tfajt ħarsti ma' kull imkien, għata safar waslet fl-imkien, imliet is-sema bl-ilwien. Hekk kif ix-xitwa għaddiet u l-kesħa bil-mod battiet, tar mill-Afrika ta' fuq u l-ikel ta' Malta ġidu. Deru donnom vleġeġ żgħar, bl-iswed, blu, aħmar, kannella ċar. Il-ħuttaf ola u hekk f'żiffa ħelwa u temp ċar, fuq l-irdum u x-xari tar waħdu jew f'pari. Itiru jdur bla waqfin minn fuq l-oljiet dritt tal-ġalwidin, jastesu jħuf ilma fid-din għal xi nemus jew dubbin. Il-munqar iżomm miftuħ u hekk ma jbatix ġuħ. Brix ħafif warta bellus u taf ċkejken u gustus. Mimli enerġija u kurjus, dan asfur avventurus. Iżda f'daqqa, f'tebqatajn, dan inqata mill-oħrajn. Dbiet ftit mhux ħażin u hekk tar fil-ħin lejn binja ħamra fil-għoli, bejn it-turretti l-apnoli. X'interessanza u ta' dal-ktieb, veru ġobni jien. Allura tiftakru meta jippreferi jivvjaġġa l-ħuttaf fix-xitwa, fil-kesħa, jew meta jibda jaqleb it-temp u jisħon xi ftit. U fl-imlokalità jinstab dak it-torri aħmar li rajna fil-dan il-ktieb. Ħankompli naqra jien għal darb'oħra.